Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia tenna li għad irid jieħu deċiżjoni aħħarija dwar il-proġett tal-mina fil-Fliegu bejn Malta u Għawdex. Delia għamel din id-dikjarazzjoni f'seduta speċjali li matul l-Komunità Kummerċjali Awċija ħeġġet lill-Kamra tar-Rappreżentanti biex bla dewmien jibda l-proġett tal-mina. Madankollu Delia li f'April li għadda vvota favur dan il-proġett għal l-Awċin li għad irid jiddeċidi jekk dan il-proġett għandux isir jew le. Kif tista' tiddeċidi b'mod aħħari? L-intervent tal-kap tal-Oppożizzjoni stona bil-kbir ma' kull diskors li sar f'din is-seduta beda biex qal li ma rridx ikun partiġjan iżda lanqas laħqu għaddew 2 minuti li bleħen infex f'dadija ta' negattività jattakka lill-Gvern inkluż proġetti li qed isiru f'Għawdex fil-qasam tas-saħħa. Preferenza għal proġett tal-Iskola Medika ta' Barts, l-unika kampus mediku fid-dinja ta' din l-istituzzjoni barra mir-Renju Unit u li qed jitqies bħala l-aqwa wieħed fl-Ewropa, Deli qal li rid ifaħħar dan il-proġett. Nfaħħar l-efforts li għandhom xaqsmu mal-medical school u dik m'għandix taqsa. Iżda lanqas laħqet għaddit minuta li fl-istess nifs qal lill-Awċin li Stewart Healthcare ma wettqet assolutament xejn. Ma f'dak li huwa l-investiment li kellu jsir, illi assolutament ma sarx. B'reazzjoni d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal l-investiment f'Barts sar kollu kemm hu minn Stewart Healthcare b'nefqa privata ta' 36 miljun euro. Ġifieri meta inti tgħid Barts m'għandix taqsam ma' Stewart ħażin. Għandha x'taqsam ma' Stewart. Dak l-investiment 36 miljun ġie minn Stewart Healthcare. U għassostna li dan l-investiment multimiljonarju mhux biss ser jagħti imbuttatura lill-ekonomija Awċija iżda ser iservi ta' pont bejn tobba li joħorġu minn din l-istituzzjoni f'Għawdex u d-dinja medika. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għal Għawdex Justin Caruana li ħabbret li fil-jiem li ġejjin se tiftaħ klinika dentistrija. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri għal jekk inħassi l-bżonn għandu jinġieb il-5 vapur tal-GoZo Channel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.